Fl-ewwel kollegament telefoniku tas-sena, il-kap nazzjonalista Adrian Delija infex f'dadija negattiva. Dan meta kkummenta dwar investimenti li ġew attirati lejn pajjiżna. B'Delija nfex jattakka l-investiment fil-qasam tas-saħħa, investiment li se jara lil Stewart Healthcare l-akbar kumpanija Amerikana fil-qasam tas-saħħa tieħu taħt idea tmexxija ta' 3 sptarijiet f'Malta. Attakka wkoll l-investiment tal-Università Amerikana f'Malta, università li kisbet il-liċenzja ta' università mill-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla. Il-Gvern ħajsib oppożizzjoni li mhix ħadd iċċaqlaq. Delija uża kliem l-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil sabiex jikkritika l-investimenti li jiġu attirati lejn pajjiżna u li minnhom jibbenefika il-poplu Malti wawċi. U l-oppożizzjoni ħankuġġar daqs il-kristall. Mhijiex ħatiqafaw. Maħniex ħanibqgħu sikta, maħniex ħanibqgħu hemmhekk bil-wifqa ma nagħmlu xejn. Adrian Delija kritika wkoll il-korp tal-Pulizija u tkellem dwar min jaħseb li jista' jagħmel li jrid u jaħseb li hu l fuq mill-liġi, kif ukoll dwar min irid jagħmel il-flus minn fuq il-poplu Malti. Dan wassal għar-reazzjoni tal-Partit Laburista dwar kif Delija ma stax jiddeskrivi aħjar lilu nnifsu li jaħseb li hu l fuq mill-liġi għax ma ħallas 16 biex għal snin twal għamel il-flus minn fuq il-poplu Malti wawċi. Il-Partit Laburista żied li jkun aħjar għal Adrian Delija li jirrealizza llum qabel għada li hu l-iktar wieħed li jaqbillu li ma jibqax maħkum mill-fazzjoni negattiva tal-Partit Nazzjonalista.